L-għodwa u l-ġimgħa tajba. Nilqakom għall-qudiesa tal-lum 2-6 ta' Diċembru, immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Nikola. Aħna nafuh bħala San Nikola ta' Bari, ma fil-fatt twieled it-Turkija u kien isqof ta' Mira Friċja llum it-Turkija. Kien bniedem magħruf hemmhekk ħasem ukoll fil-Konċilju ta' Niċea, speċjalment anki meta kien hemm id-diskussjoni fuq id-divinità ta' Kristu biex jiddefendi d-divinità ta' Kristu kontra l-Arjani u miet għal ħabta ta' nofs is-seklu 4. Magħruf bħala San Nikola ta' Bari għaliex il-fdalijiet tiegħu ġew trasportati lejn Bari iktar tard fejn hemm anki qima kbira leħ. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa Ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Miċċa kontana mulej nitolbu l-ħnina tiegħek biex bit-talb tal-Isqof San Nikola tħarisna minn kull tiġrib u tmexxina bla tfixkil lejn is-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsantan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Ħajjifirħu d-deżert u l-art maħruqa, ħajjifraħ ix-xari u jwarrat, ħajwarrat bħar-ranġis, ħatifraħ fuq li tifraħ taqbes u tgħanni. Sebħ il-Libanu jingħata lilha, il-ġmiel tal-Karmel u ta' Saron, għad jaraw is-sebħ tal-mulej, il-ġmiel ta' Alla tagħna. Qawwu l-idejn mitruħa, saħħu l-irkubtejn imreda, għajdu lil dawk qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila, la tibżawx. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas. Il-ħlas ta' Alla wasal, u stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu idnejn it-torox. Imbagħad it-sopp jaqbes bħala żżiela, u l-sin l-imbikma jinħall bil-ferħ. Iva, igelgel l-ilma fid-deżert u l-widien fix-xari. L-art maħruqa tinbidel fadira u l-art nixfa fejjum ta' ilma ġiri. Fejn qabel kienu jimteddu x-xakalli, issa hemm il-ħmiemel tal-qasab u l-ġummar. Hemm ikun hemm triq isejħula it-triq il-qaddisa. Ħadd imniġġes ma jgħaddi minnha u l-boloħ ma jiġġerrewx fiha. Ma jkunx hemm liljun u ebda bima feroċi ma titla minna. Minna jgħaddu l-mifdijin, jerġgħu lura l-mifdijin tal-mulej u jidħlu f'Sion jgħajtu bil-ferħ, b'ferħ ta' dejjem fuq rashom. Il-ferħ u lena jiksbu u jgħajbu swit il-qalb u l-krib. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Alla ġej biex isalvana. Alla ġej biex isalvana. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej is-slim ixandar. Ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Ngħidu flimkien Alla ġej biex isalvana. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbowsu, il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Ngħidu flimkien Alla ġej biex isalvana.
Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu ngħidu flimkien Alla ġej biex salvana. Ara ġej il-mulej biex ifarrak il-madmat li qed iżommna fil-jasar. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Jum fost l-oħrajn Ġesu kien qiegħed jgħallem. Kien hemm bil-qeda madwaru xi Fariżej u orrif tal-liġi li kienu ġew mill-ħura kollha tal-Gallilja u l-Udija u minn Ġerusalemm. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex tfejjaq. U ġew xi rġiel iġorru wieħed mifluġ fuq mitraħ u ma bdew ifittxu li jdaħluh ġewwa u jqegħdulu qudiemu iżda minħabba l-folla ma sabux minn fejn setgħu jitlu bih. Għalhekk telgħu fuq il-bejt u niżluh bil-mitraħ b'kollox minn bejn ix-xorok f'nofs in-nies quddiem Ġesu. Meta wara l-fidi tagħhom qallu ħabib dnubietek maħfura. Il-kittieba l-Fariżej qabdu jaħsbu jgħidu bejnhom u bejn ruħhom dan minnu biex jitkellem hekk, din da'wa, għax min jista' jaħfirhom id-dnubiet ħlief Alla waħdu. Imma Ġesu għaraf ħsibijiethom u qalilhom, għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef tgħid dnubietek maħfura jew tgħid qum u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, għall-mifluġ qum qiegħed ngħidlek aqbad friexek u mur lejn darek. U dak minnu fih qam qudiemhom qabad il-friex li fuqu kien mixħud u telaq lejn id-dar ifaħħar lil Alla. U l-kol baqgħu mistaġba u bdew ifaħħru lil Alla u ntlew bil-biża' u jgħidu rajna ħwejjeġ tal-għaġeb illum. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bil-Malti għandna espressjoni li tgħid ma daħalx mill-bieb daħal mit-tieqa, ma f'dal każ ma daħluhx mill-bieb daħluh mis-saqaf. Dan huwa rakkont sabiħ li nsibu hawnhekk fl-Evanġelju skont San Luqa, anki f'Evanġelji oħra. U huwa rakkont li għandu ħafna x'jallimna. Aw Ġesu kien qiegħed jgħallem u kellu udjenza imħalta mhux ħażin fosthom. Kien hemm l-orrif tal-liġi u l-Fariżej li dawna kemm il-darba semgħuh kienu hemmhekk qegħdin ukoll jisimgħuh jgħallem. U f'mument minnhom kien hemm din l-interruzzjoni il għaliex mis-saqaf niżlu il dan ir-raġel fuq mitraħ minn bejn ix-xorok quddiem Ġesu biex ifejħu. Nixtieq inħarsu ftit lejn dawn in-nies preżenti f'din il-ġrajja naraw x'jallmuna. L-ewwel nett dawk li refgħu lil dan ir-raġel. Dawn l-irġiel li kienu nies ta' fidi kbira. Fil-fatt hawnhekk fl-Evanġelju jitkellem fuq il-fidi tagħhom. Mhux ta' dan li fil-fatt tfejja imma tagħhom, ta' dawn li refgħuh. U barra nies ta' fidi kienu nies ukoll ta' determinazzjoni u ta' perseveranza u ma jeqfux fl-ewwel ostaklu meta raw li ma setgħux jitlu mill-bieb. Raw x'jagħmlu biex iwasslu lil dan il-bniedem paralizzat iwassluh għand Ġesu. U għalhekk kreattività kbira telgħu ukoll fuq il-bejt u ddeċidew li jniżluh minn hemm. Jolqotna ħafna meta nħarsu aħna li dawn l-irġiel kif
il-fidi tagħhom kienet imsieħba ma' din id-determinazzjoni, ma' din l-imħabba lejn dan ir-raġel illi jridu b'kull mezz wasluh għand Ġesu u irnexxielhom li wasluh quddiem Ġesu. Ħanħarsu ftit lejn l-orrief tal-liġi u l-Fariżej. Dawna kienu hemmhekk bil-qiegħda dejjem isibu fuq ix jilmentaw u meta semmu l-Ġesu jgħid nubietek maħfura, l-Evanġelju jgħid bejnhom u bejn ruħhom, ma qalux fil-beraħ, bejnhom u bejn ruħhom tu jgħidu dan minu biex jitkellem hekk. U jgħidu għax min jista' jaħfirhom id-dnubiet ħlief Alla waħdu. Jgħidu ħaġa vera. Imma li ma rridux jaċċettaw huwa li Ġesu seta' jaħfir id-dnubiet għax fil-fatt hu kien Alla. Hemmhekk kellhom qalbhom magħluqa lilu ma jridux jafu bih. Għalhekk qalu min jista' jaħfir id-dnubiet li Alla waħdu li hija verità. Imma Ġesu seta' għax kien Alla. Ħanarsu lejn Ġesu dejjem jimpurtah min-nies u speċjalment minn min għaddej minn tbatija. Hawnhekk interrompoh kien qed jgħallem daqqa waħda niżel dan waqaf. U x'jgħidlu l-ewwel? Ħafna minn nistennew li jekk ġabuh biex ifejqu l-ewwel ma jgħidlu li kun infejjaq. Ġesu jgħidlu dnubietek maħfura. U għaliex jgħid hekk? Għax Ġesu jmur għall-iktar ħaġa importanti l-ewwel. Kellu bżonn li jinħeles mid-dnubiet tiegħu minn ġewwa. U Ġesu li jara l-ġewwa il-bniedem mhux biss dak li jidher minn barra, għallu dnubietek maħfura. Ħelsu il-dal-bniedem minn dak li kien ifixklu minn ġewwa, mid-dnub tiegħu. Mbagħad fejqu u għalhekk Ġesu kien għalih dak li ħelsu b'mod sħiħ u dal-bniedem illi ġarruh fuq il-friex issa jaqbad il-friex u jitlaq bihom. Dan hu li jagħmel Ġesu dan ir-rakkontek sabiħ. Ġesu huwa dak li jsalva lill-bniedem b'mod sħiħ. U dan hu li nitgħallmu aħna meta nħarsu lejn dawn in-nies preżenti f'din il-ġrajja. Meta nħarsu lejn dawn l-irġiel li refgħu il dan li kien paralizzat, nitgħallmu il-fidi msieħba ma' determinazzjoni biex nagħmlu il-ġid. Meta nħarsu lejn il-Fariżej u l-orrief tal-liġi, indunaw x'tagħmillek il-qalb magħluqa meta talaqa għal Alla. U meta ħarsu lejn Ġesu, naraw fih dak li jista' tassew salvana. U l-ewwel li anki jeħlisna minn dak li fixkinna minn ġewwa dnubiet tagħna ħalli nistgħu nagħixu tassew bħala wlied Alla. Jenu nitolbuh il-mulej din il-grazzja li aħna jsaħħaħ fina l-fidi li jsieħba wkoll ma' determinazzjoni biex qatt ma nagħtaw qalbna u li fih insibu tassew dak li salvana ħalli nistgħu nagħixu bħala wlied ħilsa ta' Alla. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar il-kelma tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk għall-kura barra minn Malta. Nitolbu li jsibu l-għajnuna li jeħtieġu fil-mard tagħhom ħalli jistgħu anki jgħixu dan il-mument diffiċli dejjem maqudin miegħek u anki mdawrin b'imħabba sħiħa. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal persuni b'diżabilità biex ikollhom il-drittijiet tagħhom imħarsa u dejjem ikunu rispettati fid-dinjità tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha
sat-tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem, speċjalment biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Nikola biex bihom naqilgħu lajnuna ħnina li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li tejjem kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Nikola, int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, is-saħħaħa fl-erf bit-tanim li xandar u tilqa' t-tamp li jagħmilek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntenulek rinu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa kontana li tolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn hemm jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna nina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Nikola l-qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jiena talilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq
fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna ntajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel li niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu seguha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta għaddejja minn proċess ta' tiġdid biex tkompli tkun knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u li toħroġ. Għal aktar dettalji żur vjaġġ.knisja.mt. Grazzi tal-inaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-rożarju għal persuni b'diżabilità u speċjalment biex id-drittijiet tagħhom ikunu mħarsa u ikun hemm rispett sħiħ lejn id-dinjità tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-munuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek.
imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem.
Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern, u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek,
Imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misseru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnin tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen.
Mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal tana, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddisalla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Ummalla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, blateba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddeja tijek, mulej għanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa b'ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolarina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, Slimalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek għandna f'dalek il-libnu, fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja l-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, San Nikola, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artan, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.